Dan il-programm huwa mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disinn tal-MCAST. Int min inti qed jittella bl-għajnuna ta' Nexos, Domestika, JB Stores u BioCare Academy għal-Makeup. Social networking huwa suġġett fejn inti għandek tliet elementi kritiċi. Dak l-element huwa li inti tkun online, il-fatt li inti għandek konnessjoni mal-internet huwa kritiku biex inti tkun parteċipi fis-social networking. It-tieni element hu li tkun parti minn grupp li għandu interess komuni. L-interessi komuni mhux neċessarjament ikunu affarijiet bħal sport jew mużika, però jista' jkun ukoll li għandek geographic location, ċe post fiżiku li huwa komuni għal nies oħrajn. It-tielet element li jiddefinixxi x'inhu social networking huwa bażikament il-fatt li inti tuża għodda li jeżistu fuq l-internet. Dawn l-għodda jistgħu jkunu Facebook, jistgħu jkunu LinkedIn, Twitter, hemm ħafna programmi bħal dawn li jiffurmaw dak li ngħidulu social networking. Hemm ammont ta' vantaġġi u żvantaġġi li jiena nista' nikkwotalek, però vantaġġ li jiena nħoss li huwa importanti ħafna s-soċjetà Maltija in partikolari li social networking kisru il-barriri tradizzjonali tal-komunikazzjoni. Kieku kellek tmur lura 20 sena jew anke ftit iktar, żgur li ssib illi kienu ftit in-nies li għandhom l-opportunità li waslu l-messaġġ tagħhom lil bqija tal-popolazzjoni għaliex jekk inti m'intix editur jew għandek konnessjonijiet ma' editur jew m'għandekx abilità li tidher fuq it-television, rari il-messaġġ jew il-ħsibijiet jew l-idejat tiegħek kienu se jaslu għand il-bqija tas-soċjetà. Ħaġa negattiva li naħseb tikkrea social networking mhuwiex wisq differenti minn kwalunkwe strument ieħor, ċoe kull strument jista' jintuża tajjeb jew jista' jintuża ħażin. Waħda mill-areas li jistgħu jkunu ta' perikolu fis-social networking huma meta dawn l-għoddot jintużaw biex jikkreaw dannu lil persuna partikolari. Illum meta jkun hemm sitwazzjoni ta' bullying lil tfal oħra ġol iskola, rari jkun fil-playground jew ikunu attivitajiet fiżiċi li waslu għal bullying. Illum l-iktar ħaġa faċli hu li tiftaħ Facebook page dwar persuna oħra jew fisem persuna oħra u dik il-persuna titlifilha l-dinjità tagħha. Allura bħal kwalunkwe strument ta' komunikazzjoni oħra, ħaġa negattiva li ġib magħha social networking hija proprju din l-abilità illi tuża b'mod ħażin biex twassal għal affarijiet bħal huma cyberbullying.
bones of your bones. That's where I want to hide. In your body, I want to shelter where they won't ever find me. I'll awake when you're not there. Moon dust falling through the air. Run away and be my lover. I'll awake when you're not there. Moon dust falling through the air. Run away and be my lover. I'll awake when you're not there. Moon dust falling through the air. Run away and be my lover. I'll awake when you're not there. Moon dust falling through the air. Run away and be my lover. There's this whispering of jokers Iva, imma ma tantx nużaħ inħallih hemmhekk. Nuża Facebook. karaoke at the Icy Lounge, and I'll bring you further roses, but it does you no good, and it does me no good. Le Facebook biss nuża. Onestament ma tantx nara l-użu tagħhom dan, u iktar nuża affarijiet żgħar iktar milli Facebook web. Bħal Skype għalija biżejjed. Facebook jiena ma narahomx x'għandi bżonnhom jiena. There's a hole in my neighborhood down which Jien Malcolm Cremona, qiegħed fil-kors Higher National Diploma Second Year in 3D Design u llum ħanitkellem fuq il-Hemik. Daqsentej ilu kont b'xi idea li nagħmel proġett li jinvolvi recycled material, li nuża recycled material mill-bidu sal-aħħar li l-proġett ikun kollu magħmul minn materjal li forsi ħafna nies li jarmuh ma jużawx. Tużah u toħloq u tikkrea xi ħaġa differenti u ġdida. but you pay me no
Moħħi kelli żewġ topics kienu bej beach furniture u beachwear. It-tnejn huma interessanti bħala topics għalija personali, imma biex nagħtel wieħed kont iddeċidejt li naħdem iktar fuq beach furniture u iddeċidejt li nagħmel ħemik xi ħaġa li forsi hawn Malta ma ssibix. Bħala materjal għażilt li naħdem bis-silk jersey, għal raġuni li silk jersey huwa materjal faċli ħafna biex taħdem bih, peress li jiġġebbet allura setajni ħafna biex intella il-proġett tiegħek. Bħala l-ewwel teknika li użajt kienet li nagħmel ħafna malji u użajt magna apposta li ġiet kreata fl-iskola stess li tagħmel il-malji. Wara li l-estejt ċertu ammont ta' malji, dentiltom f'postoli biex stajt ngħin li nnifsi u nkun iktar komdu biex nibda t-teknika tiegħi li kienet il-weaving. Throw your heart to the sea. Throw your heart. Stolen Creep aħna tlieta, Rebecca, jiena Mari u Katrina, Rebecca doq drums, jiena gitarra vocals u Katrina gitarra vocals ukoll. Jiena bdi line-up għandi l-aħħar sena. But bring it back again. Bring it back again. Pala stil ta' mużika nbdilna ħafna mill-bidu ġifieri jekk jafuna n-nies kienu jafuna n-nies forsi sena sente ilu m'għadniex l-istess band. L-influenzi tagħna huma vasti fimni nisimgħu kull tip ta' mużika, imma isna bħalissa ffukajna fuq dan l-istil li qed nippruvaw li ħloqna flimkien u isna qed nippruvaw nagħmlu xi ħaġa differenti. Facebook, MySpace, Twitter, etc. L-unika ħaġa li nużaw bħala mod kif nippromodu l-band. Facebook hemm l-events, naploadjaw ħafna photos, naploadjaw clips, teasers tal-mużika tagħna, etc. biex l-nies isna mhux inkunu kif naqbad ngħid. Ikunu isna we disappeared from the scene u mbagħad f'daqqa waħda isna we reappear u ħanaqbdu nagħmlu gig. In-nies trid tħallihom informati ta' x'qed tagħmel, kull pass li qed tagħmel, kif qed tikteb il-mużika, x'qed jiġri anke f'ħajtek u Bring it back, bring it back, bring it back again. Huwa tajjeb ħafna naħseb li tiddokumenta kull pass tal-band għax in-nies mhumiex biss interessati f'inti dak il-mument qed tipperformja, jridu jkunu jafu the whole story. Siti huma importanti ħafna u ma naħsibx li ngħaddu mingħajrhom dan iż-żmien għaliex qed naraw tipo kemm huma importanti għal ħajjitna u kemm jgħinuna biex nikkomunikaw ma' nies oħra u laqas li kieku jekk irridu li naħarbu minn dawn is-siti ma nistgħux għax tant kemm saru parti minn ħajjitna li ma nistgħux ngħixu mingħajrha. U m'hemmx għalfejn laqqas għax min hija ħaġa tajba l-użu tajjeb li tista' tagħmel bihom. Din jgħinuna biex ikollna kuntatt aħjar, mhux hawn Malta biss, imma speċjalment bit-Twitter naħseb li l-maġġoranza tan-nies ikunu aktar nies minn barra milli nies minn hawn Malta xi għadhom ma qabadx forsi daqskemm qabad il-Facebook, allura huwa branch ieħor ta' social networking li nistgħu nużaw
għal dak l-iskop. Paper cuts would never heal. Forsi kif kienet fl-antik, tagħmelna aktar effort, mhux jiġifieri qiegħda bil-qiegħda u tagħmel li għandek tajb li b'xejn kollox b'xejn, ġifieri in a way tista' tagħmel ħafna aktar. Forsi fl-antik tippoxxi aktar. Imma mbagħad ġifieri on the other hand ċerta naħseb dak il-mod ħafna bands qatt ma kienu jiġu skoperti. Da żmien għandek nies għandek bands forsi jkunu jafuhom a few hundred people. U xorta natkosek ikunu ġejjin mill-Amerika, issir taf bihom Malta, ħabba YouTube jew Facebook, ġifieri naħseb għenet ħafna biex aktar bands. Naħseb one doesn't eliminate the other. Undress the wounds they'll never see. Throw your heart to the sea. Hemm ħafna regoli li jipproteġu il-min jagħmel użu ta' social networking u naħseb l-aħjar mod biex inwieġeb din il-mistoqsija ili narawha fuq 3 livelli. L-ewwel livell. Fl-ewwel livell għandna l-liġi Maltija. Kif inti taf, hemm żewġ liġijiet li huma importanti ħafna li jittutelaw l-użu ta' social networking. L-ewwel waħda huma l-kodiċijiet li aħna għandna fil-criminal code tagħna li jirregolaw l-użu jew in-nuqqas ta' użu jew użu ħażin ta' computers. U t-tieni liġi li hija importanti ħafna f'dan l-ambitu hija l-liġi dwar id-data protection. Fuq it-tieni livell, l-iktar mod kif inti tista' tittutela d-drittijiet ta' persuna huwa trammite is-siti stess. Kif inti taf, ħafna siti bħal huma Facebook għandhom liġijiet jew sistemi interni kif jirregolaw l-users tagħhom. Ħantik żewġ eżempji. Fil-Facebook inti ma tistax tipparteċipa jekk m'għandekx iktar minn 13-il sena. Dak il-fatt stess iwassal biex ikun hemm inqas abbuż jew potenzjal ta' abbuż ta' minuri li jkun hemm ġo Facebook. Tieni regola li għandha Facebook hija għandha metodu kif inti tista' tirrapporta jekk xi ħadd qed jabbuża jew bismek jew bir-reputazzjoni tiegħek. U Facebook stess tieħu azzjoni biex twaqqaf dan it-tip ta' attività. It-tielet livell li nistgħu nitkellmu dwaru huwa bażikament ħaġa li l-Prim Ministru semma fi frar li għadda, fejn il-Prim Ministru qed jitkellem dwar il-fatt li fil-liġi Maltija hemm bżonn li jiġi kodifikat id-dritt għall-użu tal-internet. U dan huwa kunċett interessanti ħafna u forsi huwa proprju it-tielet livell tal-mod kif aħna nużaw social networking. U dak li qed jissuġġierixxi l-Prim Ministru li naħseb jiġi diskuss derwaqt fil-Parlament huwa partikolarment din l-idea li hemm bżonn li jiġi kodifikat ġewwa l-liġijiet tagħna id-dritt tal-aċċess għall-internet, id-dritt li wieħed jesprimi ruħu f'social networking sites sakemm dak li jgħid ma jkunx ta' abbuż fuq ħadd ieħor u d-dritt li wieħed ifittex u jiddetermina t-tip ta' informazzjoni li hu jixtieq isib. Allura huma dawn it-tlieb ta' 3 livelli partikolari li jgħinuna nirregolaw kif is-social networking jintuża f'Malta. Naħseb iktar ma mmorru l quddiem, iktar social networking se jkun marbut mhux biss mal-persuna, però l-post li jkun qiegħed fih. Dak li fisser li jekk jiena llum qiegħed miexi ġewwa Stradarjali l-Belt, jista' jkun li nirċievi offerti minn ħwienet li jkunu marbutin mal-fatt li jiena qiegħed hemmhekk u mal-fatt li jiena illajkjajt il-paġna tagħhom fil-passat. Allura dan it-tip ta' rbit bejn il-persuna u l-post fiżiku naħseb se jkun l-ewwel tip ta' evoluzzjoni li naraw. It-tieni tip ta' evoluzzjoni li naħseb aħna se naraw tul is-snin hu il-fatt li social networking jibda jkun integrat ġo oġġetti fiżiċi. Naħseb li ftit snin oħra l-alarm li qajmek kull filgħodu li żveljarin, naħseb li jkollu elementi ġo fih li jkunu social li jfisser li jekk jiena u int għandna Facebook calendar event li t-tnejn se nattendu fid-9 ta' filgħodu, l-alarm ikun jaf dak il-fatt u jħajqajjimni fis-7 u nofs ta' filgħodu biex jiena jkolli biżżejjed ħin biex inlesti
biex niġi din l-attività. Vri naħseb li l-ħajja tagħna se tinbidel b'tali mod u manjera illi l-oġġetti li aħna llum naħsbuhom li huma totalment unrelated jew distakkati mis-social media ikollhom element ġo fihom u jkunu online b'tali mod u manjera li d-deċiżjonijiet li nieħdu jiena u int fis-social networking channels jiġu riflessi bil-metodi kif dawn it-tip ta' oġġetti jaħdmu jew ma jaħdmux. Fi triq George Borch Olivier u li dak iż-żmien kien jisimha Via Busquetto li tiġi triq li mis-saqajja twaslek għal Buskett kien hemm għajn f'nofs din il-pjazza li kienet tissejjaħ l-għajn ta' San Bastian. L-għajn ta' San Bastian kienet biex jixorbu n-nies u jixorbu l-bejjem u konna nimlew l-ilma minn hemm. L-għajn niftakara sew meta kont żgħira għax konna naddu minn hemm biex immorru ir-Rabat, u mbagħad kien iddispjaċi ħafna meta kienu neħħewha biex iwessaw it-triq għax kienet vera dejqa biex jgħaddi traffiku minn maġemba. U din fejn kienet tinsab din l-għajn għad hemm kappella iddedikata lil San Bastian. Hekk għal minn aħuhom ħabba trafik. U vera kien sabiħ ħafna hemmhekk. Fejn kienet taf naf eħe. Qudiem il-Knisja żgħira ta' San Bastian, faċċata tagħha eżatt. Ma sar minnu ma nafux, ma naf sar minnu. Kien isabbaħ il-pjazza hemmhekk, vera kien sabiħ. Ħadd ma jafx sar minna din l-għajn u lanqas f'liema data tneħħiet. L-anzjani ta' dak iż-żmien jiddispjaċihom li tneħħiet minħabba traffiku għax kienet tassew sabiħa u tqanqal fihom nostalġija għaż-żminijiet tal-imoddi. Konna nilagħbu l-żibeġ u ġillews dak iż-żmien jew qabel, mallu ma tistax ħabba trafik. Ftit ta' nfakra din l-għajn iżda permezz ta' ktieb ta' Kelin fuq l-għajn ta' San Bastian nistgħu nibqgħu niftakru dan il-post u kif kienu jgħixu dak iż-żmien. Kelin jgħidilna l-ġraja ta' ħajtu meta kien żgħir u kien joqgħod ir-Rabat. L-ewwel ma kiteb kien fuq l-għajn ta' San Bastian, inserta vera popolari u issa anke fl-iskejjel qiegħed il-privati, u mbagħad meta rali kien daqshekk tajjeb, beda jikteb fuq wara. Meta kien l-iskola hu li hija waħda minnhom, meta kien ġuvni, meta żewweġ u kellu tfal il-familja. Isa storja kollha tiegħu. Tiftakara l-Malta inti. Ara l-għajn ta' San Bastian u tkun taf. Waħda minnhom fuq l-għajn li kienet impressjonatni kienet meta mititlu oħtu iż-żgħira u kien għadu żgħiru stess. U meta ġewwa t-tarbija biex joħduha funeral kif kienu jagħmlu dak iż-żmien, beda jgħidilhom ġibuli t-tifla lura, ġibuli l-oħti lura. Li sa beda qabad ġebla u tefaħħa f'saqajna u ġiet laqtet il-qassis. Għax rid l-oħtu għax hu ħasibha riqda. Ma kienx jaf li oħtu mietet. Good morning! What a night. Back in action, I'm single again! I hate my life.
Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. What can I help? What can I help? I'm single again. I'm single Pleasure. Le fuq kollox, personali, business. Le għalija personali issa. Ifhem, oriġinarjament tipo reġistrajt fuq Facebook u hekk għax speċi kulħadd kellu jisekta. Imissa eventwalment anke għandna xeba Facebook groups għal gruppi meta jkollna group assignments u hekk, kulħadd jagħmel Facebook group u nikkomunikaw via Facebook biex it's easier. Nuża LinkedIn imma bħala professional network. I'm very aware, anka per eżempju employers u hekk, they go look into your Facebook illum il-ġurnata, so. Le, noqgħod attenta x'ritratt intella u min jista' jarahom ukoll ħalli kemm jista' jkun ma jsirx użu ħażin. shoes. Yeah.